Joseph, Malta illi rrid ngħix fiha. Dan huwa t-titlu tal-ktieb dwar il-ħsibijiet tal-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, ktieb imniedi t-tlieta filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Dan il-ktieb jinkludi fih biografija kronoloġika, il-ħsibijiet ta' Joseph Muscat waqt li parti oħra tirrigwardja il-futur u Malta illi jrid jgħix fiha Joseph Muscat. Fil-ktieb m'hemmx biss il-ħsieb politiku ta' Joseph Muscat, iżda wkoll il-mod ta' kif trabba u kiber u anke l-istorja ta' mħabba ma' martu Michelle. Fih ukoll bosta ritratti fosthom ta' tfulija, iż-żożija, l-erusija u mhux inqas il-ħidma ta' Joseph Muscat bħala ġurnalist fl-Eżekuttiv tal-Partit Laburista, fil-Parlament Ewropew u issa bħala mexxej tal-Partit Laburista. L-awtur tal-ktieb Cyrus Engineer jgħid li dan il-ktieb jinkludi l-idea ta' kif Joseph Muscat jixtieq illi jara lil Malta. Jgħid kif nibet l-isem tal-ktieb. Bħal żmien sena meta Joseph kien qiegħed jitkellem u fid-diskors tiegħu b'viżjoni għall-futur għal dini Malta li noħlom dwarha, dini Malta li rrid ngħix fiha. U minn hemmhekk ġiet l-idea tal-ktieb. Dakinhar kien misni ħafna id-diskors ta' Joseph, misni forsi għax bħalu ġej minn familja mħalta, jew misni għax semma it-tajjeb li sar mill-partiti kollha fil-passat u semma wkoll il-ħażin tal-partiti wkoll forsi il-perjodi fejn ma kinux mixi daqshekk b'mod tajjeb u acknowledge'hom. Joseph Muscat qal li matul il-kampanja elettorali il-Partit Laburista se jibqa' jwassal il-messaġġ tiegħu b'mod pożittiv. Il-messaġġ tal-Partit Laburista għandu jkun wieħed ta' għaqda. Il-mexxej Laburista irringrazzja lil Cyrus Engineer u lit-tim kollu tas-sensiela Kotba Soċjalisti għax-xogħol siwi illi wettqu. Min-naħa tiegħu Engineer irringrazzja lil bosta persuni illi taw kontribut sabiex dan il-ktieb seta' jsir.